Għattini darba fi spazju tal-ġimgħa l-eks Ministru Laburista u deputant Joe Debono Grech infex f'attakk fuq il-Partit Nazzjonalista. U wara li nhar il-ħadd li għadda fuq Radio Malta sostna li 9 snin ilu rebaħ il-partnership, il-ħamis fuq ir-Radju Laburista Debono Grech akkuża lil gvern li huwa wieħed tat-teatrini u qal li nazzjonalisti huma ġrieden xjuħ. Ġifieri inti għandek gvern tat-teatrini, ma ssar oppożjoni toqgħod attenta, daw ġrieden xjuħ. Joe Debono Grech ipprova jgħaddi żmien bedi f'Ekadami u bil-fatt li f'Malta qed jiġu barranin jaħdmu. Qalu tant se jkun hawn xogħol illi ġejjin il-barranin. Ma kitebx Ekadami, ara kemm ġew barranin, klandestin kulħadd jaħdem, mhux barranin ta' ma kif se jkunu. Id-deputat Laburista fetaħ attakk ukoll fuq l-Ewroparlamentari Nazzjonalista Simon Busuttil u qal li dan ma jafx x'inhu jiġri f'Malta. Il-gvern naqqasu kapaċi dala ġara ġib wieħed mill-Ewropa u x'ismu Simon Busuttil. Simon Busuttil fejn jaf x'inhu jiġri Malta. Debono Grech sostna wkoll l-Oppożizzjoni Laburista qatt mi se tivvota favur Manibil filwaqt li ftaħar li meta trid l-Oppożizzjoni tista' twaqqa l-Gvern. Daw huma żewġ Manibils u l-Oppożizzjoni fuq Manibil qatt ma tista' tivvota favur. Dan għandu dritt joqgħod hemm, u din jifhmu l-Laburisti, li għandu dritt joqgħod hemm sa Malzu ieħor. Issa jekk aħna nistgħu ntajru il-gvern. Ix-Shadow Minister Laburista prova jgħaddi żmien ukoll bis-servizzi tas-saħħa b'xejn, skontu it-tabib jarak b'xejn għax il-pazjent irid jinżaq qudiemu. Dan qal se nagħmel it-tabib b'xejn, jarak b'xejn. Aw Michael, bifort qed tinżaq quddiem it-tabib jarak, inti hekk kienet jgħid mhux ġifieri kienet jgħid illi se jagħmellek it-tabib, intom ma tifhmux. Fl-aħħar jiem id-deputat Laburista qal li fl-aħħar 25 sena il-gvernijiet nazzjonalisti kisru kollox waqt li baqa' jsostni li l-Partit Laburista għadu l-underdog minħabba il-medja.